79% tan-negozji jaraw lil pajjiżna bħala attrajenti għall-investiment dirett barrani skont l-istħarriġ mill-kumpanija Ernst & Young li ġie ppubblikat fil-konferenza annwali tagħha. Din tfisser żieda ta' 25% meta mqabbel mal-istħarriġ tas-sena l-oħra u hi l-ogħla rata għal pajjiżna sa mill-2017. Minn dan ir-rapport joħroġ li żewġ terz l-investituri qalu li Malta hi iżjed attrajenti jew attrajenti daqs postijiet oħrajn Ewropej. Din tfisser ukoll żieda 13% meta mqabbel mar-rapport tas-sena l-oħra. L-aktar fatturi li jagħmlu l-pajjiżna attrajenti skont l-istess investituri huma t-taxxa korporattiva, l-istabilità u anke l-infrastruttura li għandna tat-telekomunikazzjoni. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif 90% tal-kumpaniji qed jippjanaw li jinvestu fit-12 xahar li ġejjin, inkluż bitkabbir fl-operat u l-manutenzjoni. Dan filwaqt li aktar minn 60% tal-kumpaniji jemmnu li se jibqgħu f'pajjiżna fl-10 snin li ġejjin. Intqal is-settur turistiku, dak tal-gaming, tal-fintech u l-intelligenza artifiċjali huma l-aktar importanti għat tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. L-istħarriġ tal-EY sab ukoll li 71% tal-investituri jaraw l-infrastruttura teknoloġika f'pajjiżna bħala attrajenti jew attrajenti daqs pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Ma dan ħareġ ukoll kif 53% tal-investituri jemmnu l-intelligenza artifiċjali se żżid il-produttività tas-setturi kollha u żżomm b'saħħtu l-mudell ekonomiku kurrenti ta' pajjiżna waqt li sfida ewlenija lokali tibqa' dik tan-nuqqas ta' ħaddiema. L-investituri qed ibassru li fit-tliet snin li ġejjin ikun hemm aktar teknoloġija avvanzata u aċċess diġitali fis-settur il-klijenti waqt li se jkomplu it-tensjonijiet ġeopolitiċi.